Bl-avvanzi li saru fid-dinja tax-xjenza fix-xena lokali, bir-riżorsi tal-laboratorji li dejjem qed jirfinaw, pajjiżna jinsab f'sitwazzjoni li jagħmel it-testijiet forensiċi u ta' mikrobioloġija lokalment. Ix-xjentisti ta' BioDNA Lab Services li jagħmlu dawn it-testijiet ilhom mill-2007 akkreditati internazzjonalment fil-qasam tal-mikrobioloġija u sal-aħħar tas-sena l-akkreditazzjoni se tinkiseb ukoll għat-testijiet tossikoloġiċi. Fi żjara tas-Segretarju Parlamentari tad-Drittijiet tal-Konsumatur Deo Debattista fil-Life Sciences Park fejn jinsabu l-laboratorji ta' BioDNA Laboratory Services, id-direttur tal-laboratorju Marisa Kassar fissret li l-akkreditazzjoni twassal biex aktar kumpaniji barranin jażlu dan il-laboratorju għal kollaborazzjonijiet. Kassar spjegatilna x'tip ta' testijiet qed isiru bix-xjentisti Maltin. Isir investigazzjoni fuq DNA li jinstab fuq ix-xena tar-reat u pereżempju jitqabbel ma' suspettati biex jaraw kienx fuq ix-xena tar-reat jew le. Analiżi oħra forensika li jsiru ma' pereżempju t-tossikoloġija fejn persuna tkun taf pereżempju x'qed issuq taħt effett ta' alkohol. Jew pereżempju f'każ ta' rape intużawx date rape drugs. Forensika oħra li nagħmlu huwa l-analiżi tad-drogi. Pereżempju, tinqabad xi droga u tiġi identifikata x'inhi kokaina, eroina u kemm hi pura. Mill-lat ta' mikrobioloġija Kassar fissret li l-laboratorju jeżamina wkoll l-ilma li kellu l-mediċini qabel dawn jgħaddu għand il-konsumatur. BioDNA Lab Services issieħeb mal-Multi Laboratories Network biex jiġi assigurat servizz ta' kwalità għoli u sostenibbli. Fi kliem il-professur Saracino Inglott dan se jsaħħaħ is-sistema ta' skambju ta' informazzjoni fuq prattiċi ġodda fil-qasam xjentifiku u jwassal għal vantaġġi oħra. Wieħed li jrid jara pereżempju li ma jkunx hemm duplikazzjoni, li l-equipment ikun jinżamm fi stat tajjeb ħafna, illi mbagħad li se ħaġa importanti huma n-nies huma il-human resources. Irridu naraw li dal-erf kollu li għandna fil-pajjiż li maħniex neqsim minnu imma li ma ssibux kif ġiefu leħaq jinġabar flimkien. Is-Segretarju Parlamentri Deo Debattista qal li b'dan l-iżvilupp se tiżdied il-kwalità fis-servizz tal-laboratorji Maltin li huma konformi ma' standards Ewropej. Fil-fatt, Debattista rimarka kif BioDNA qed jikkollaboru mal-Uffiċċju tan-Nazzjonijiet Magħquda tad-Droga u Kriminalità u qed jgħin biex jiġu identifikati drogi ġodda. Kollaborazzjoni ta' prestiġju li minnha nfisha qed tkompli tagħmel dan il-laboratorju wieħed aktar professjonali. B'hekk Malta tissokta ssir ċentru ta' eċċellenza anke fis-settur tal-laboratorji forensiċi li janalizzaw id-drogi tal-abbuż.